13 ta' Jannar San Ilarju, isqof u duttur tal-Knisja, għex bejn is-sena 300 u 368. San Ilarju twiled familja nobbli pagana f'Poitiers, Franza. Il-ġenituri tiegħu tawh edukazzjoni tajba u sar oratur famuż. Bil-qari tal-Bibja u wasal biex ħaddan il-Kristjaneżmu u tgħammet meta kellu 30 sena. Ħadem ħafna biex jiddefendi u jxerred it-twemmin nisrani. Martu li hu kien iżżewweġ qabel tgħammet u li minnha kellu tifla jisimha Apra kienet għadha ħajja meta ġie magħżul biex ikun l-isqof ta' belt twelidu fis-sena 353. Bħala isqof ħada bl-aħrax kontra l-Arjaniżmu, tant li l-Imperatur Arjan Kostanzu eżiljah fil-Friġja fl-Asja Minuri. Fit-3 snin li dam eżiljat għamel studju tal-missirijiet Griegi tal-Knisja u kiteb il-ktieb fuq it-Trinità, l-akbar opra tiegħu, u fis-sena 359 attenda is-Sinodu ta' Seleuċja fejn iddefenda bil-kbir id-digreti tal-Kunċilju ta' Niċea. Fis-sena 360 reġa' lura fi Franza. Kiteb ħafna biex isaħħaħ il-fidi Kattolika u jfisser l-Iskrittura mqazza u flimkien ma' San Martin, isqof ta' Tours, irsista biex idaħħal il-monastiċiżmu il-patrijiet f'kunventi fi Franza. Miet f'Poitiers fit-13 ta' Jannar tas-sena 367. Fis-sena 1572 il-Kalvinisti erdu il-fdalijiet tiegħu. San Ilarju huwa wieħed mid-dutturi tal-Knisja, jiġifieri dawk li ġew rikonoxxuti għal kontribuzzjonijiet straordinarji tagħhom fil-fidi u li l-ħajja tagħhom hija ta' eżempju għalina. Hemm b'kollox 35 dutturi tal-Knisja, 4 nisa u 31 raġel. Il-kitbiet tagħhom huma profondi, arricchiti u onorati b'mod ġustifikabbli għall-għarfien tagħhom dwar il-fidi u l-esperjenza tal-bniedem. It-tagħlim tagħhom jibqa' jgħod tal-kull żmien għax huwa mibni fuq il-verità li xandrilna Kristu u fuq it-tagħlim veru tal-Knisja Kattolika mwaqfa minnu. Dawn li ġejjin huma ħsibijiet ta' xi wħud mid-dutturi tal-Knisja flimkien ma' talbiet li tnisslu minn mexxejja u għalliema tal-Knisja lill-istess duttur biex jidħlu għalina quddiem Alla. San Ġwan Damaxxenu. Naqdu ruħna mal-Verġni Marija, it-tama tagħna bħalma vapur jiġi ankrat fis-sod. Nitolbu. San Ġwan Damaxxenu itlob għalina biex dejjem ikollna fehma sħiħa fil-meditazzjoni materna tal-Madonna. San Bażilju l-Kbir. Is-silenzju u l-bidu tal-purifikazzjoni tar-ruħ. Nitolbu. San Bażilju itlob għalina biex inkunu fidili u nsibu ħin għal silenzju qaddis kuljum. San Atanasju. Liben kollu qdusija tal-missier ġi fostna biex iġeddet lill-bniedem li kien maħluq xbija tiegħu. Nitolbu San Atanasju itlob għalina biex ma naħsbux li aħna kollox u nieqfu hemm. San Gregorju Nazzjanzenu. Adurawh lil dak li kien imdendel fuq salib minħabba fikom, anki jekk intom stess imdendlin hemm. Nitolbu. San Gregorju Nazzjanzenu għenna niksbu il-perseveranza biex nitolbu waqt is-sija tal-prova u tan-niket. San Ġwan Grisostmu. Meta juri l-pjagi tiegħu, Kristu jkun qed juri dak li nkiseb bis-salib li bih hu jagħti dak kollu li hu tajjeb li hi l-paċi. Nitolbu. San Ġwan Grisostmu aqlanna l-grazzja li niksbu l-qawwa li naċċettaw id-tbatija f'ħajjitna. San Ambroġ. Araw kemm għandhom sidien dawk li ma jridux li jkollhom l-uniku sit il-mulej. Nitolbu.
San Ambroġ għatina lajnuna biex ikollna qalb mimlija fema waħda u soda. San Ġilormu, meta s-supervja tkabbar il-bniedem, dbaxxieħ fl-istess waqt, għax bidnub tagħmlu għadu ta' Alla. Nitolbu, San Ġilormu nitolbu ktenna nkunu umli, sempliċi u mansweti. San Ċirillu tal-Ixandra, għaliex liben huwa Alla minn Alla, b'mod mill-aktar misterjuż u jgħaddi dan l-unur lilna. Nitolbu, San Ċirillu ara li nakkwistaw sem akbar mis-sem ta' Ġesu bħala iben. San Pietru Kriżolgu, dak li juri l-ħniena u jġor l-imħabba qatt ma jħossu mdejjaq. Nitolbu, San Pietru Kriżologu, nitolbuk tidħol għalina biex ikollna qalb li taftħen. San Iljun il-Kbir, ma kien hemm l-ebda raġuni oħra għall-liben ta' Alla li jitwielet għajr dik li jkun jista' jmut fuq l-ewda tas-salib. Nitolbu, San Iljun il-Kbir, idħol għalina biex ikollna l-grazzja li nagħlqu s-salib b'Ġesu Kristu msallab. San Gregorju l-Kbir, biex xieraq li l-Ispirtu Santu der taħt forma tal-ilsna tan-nar f'kull qalb li daħal u għandu jidħol għax hu jkebbes f'dak li jkun ix-xewqa għall-eternità tiegħu. Nitolbu, San Gregorju, eħlisna mill-bruda li ttejlfilna il-ħerqa spiritwali. San Isidoru ta' Sevilla, kull tama qiegħda fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, tiddubitax, toqgħodx taħsibha, qatt taqta' qalbek mill-ħniena tal-Alla. Nitolbu, San Isidorju ta' Sevilla, għalanna l-grazzja tal-indima u l-inqerru ta' spiss. San Anselmu, l-aktar ħaġa importanti għalik għandha tkun kif twaqqaf ir-renju ta' Alla f'qalbek u bekk il-ħajja ta' ruħek għandha tkun il-ħajja ta' Alla nnifsu. Nitolbu, San Anselmu għenna niksbu l-grazzja li ngħixu għal Alla. San Bernard, Alla ma xtaqx li jkollna xi ħaġa li ma ddietx minn ħdan Marija. Nitolbu, San Bernard tidħol għalina biex inkabru d-devozzjoni tagħna lejn l-imqazza Verġni Marija. Sant'Antnita Padova, kuntentu dak il-bniedem li kliemu u mnebbaħ mill-Ispirtu Santu u mhux minn żniedu. Nitolbu, Sant'Antnita Padova, għenna biex it-taħdid tagħna ikun mimli qdusija. San Albertu l-Kbir, bis-sempliċità kollha u bil-konfidenza kollha, intelaq bla ħsieb ta' xejn aktar fil-providenza bla qiegħda ta' Alla. Nitolbu, San Albertu għenna nintelqu bla dubju ta' xejn għar-rieda ta' Alla. San Bonaventura, meta l-ġisem u maħkum minn spirtu qaddis, ir-ruħ tinħakem minn paċi u ferħ ġenwini. Nitolbu, San Bonaventura itlob għalina biex nintelqu f'ħajja ta' spirtu mimlija qdusija. San Tumas t'Aquino, Kristu ma kienx ikun daqshekk intimament maqut magħna li kieku kellna biss naqsmu mill-qawwa tiegħu, kemm hu ferm aħjar li jutana verament lilu nnifsu. Nitolbu, San Tumas għenna niksbu mħabba aktar profonda għall-Ewkaristija mqazza. Santa Katarina ta' Siena, għamel darġ kejkna fil-ġemb ta' Kristu msallab biex ikollok konoxxenza qaddisa tiegħek innifsek. Nitolbu, Santa Katarina ta' Siena, idħol għalina biex niksbu l-grazzja li nkunu nafu lilna nfusna. Santa Teresa ta' Ġesu ta' Avila, il-mulej ma jimpurtax iż-żejjed għall-importanza tal-ħidmiet tagħna daqskemm għall-imħabba li bija nagħmluhom. Nitolbu, Santa Teresa ta' Avila għenna biex dak li nagħmluh b'intenzjoni pura u mimlija mħabba. San Pietru Kanizju, ħallu d-dinja tissodisfa lilha nnifisha fil-ġennijiet tagħha
imma aħna mitfunin fil-fond tal-pjagi ta' Kristu għaliex għandna nkunu imwerwra? Nitolbu San Pietru Canisio saħħaħna fid-determinazzjoni, fil-fiduċja u fit-tama. San Robertu Bellarminu, għalkemm huwa tajjeb li wieħed jagħmel minn kollox biex żomm il-paċi u l-għaqda, imma mhux aqwa mill-modirija li nħossu għad-difetti tal-oħrajn. Nitolbu San Robertu idħol għalina biex ikollna l-paċenzja, it-tolleranza, il-modrija u l-ispirtu tal-maħfra. San Ġwan tas-Salib, la darba rrieda ikun messa Alla nnifsu qatt ma tkun sodisfatta b'xejn għajr barra. Nitolbu San Ġwan tas-Salib għenna niksbu bidla qaddisa li tmexxi x-xenqat tagħna kollha. San Lawrenz ta' Brindisi, kontra d-dinja, il-ġisem u x-xitan, il-kelma ta' Alla qisha xabla li tfarrak kull dnub. Nitolbu San Lawrenz ta' Brindisi idħol għalina biex niksbu maħabba profonda għall-kelma ta' Alla. San Franġisk de Sales, fuq l-ewda tas-salib il-qalb ta' Ġesu rat qalbek u ħabbita. Nitolbu San Franġisk de Sales għenna biex inkunu kapaċi nagħtu lil nfusna lill-imħabba bla tarf ta' Ġesu. San Alfons Liguori, dak li ma jaqafx jitlob ma jistax ikompli joffendi lil Alla. Nitolbu San Alfons Liguori għenna biex niksbu fedeltà fit-talb u ħerqa profonda spiritwali. Santa Teresa ta' Lisieux, dak li joġob lil Alla u li jarani nħobb ix-xejn u l-faqar tiegħi u l-imħabba għamja li għandi fil-ħniena tiegħu. Nitolbu Santa Teresa ta' Lisieux idħol għalina ħalli jkollna l-grazzja ta' spiritwalità żagħżugħa. Nitolbu u Alla li tista' kollox, l-Isqof Sant Ilarju għallem b'qawwa kbira li ibnek huwa Alla. Għamel li nifhmu tajjeb dan it-tagħlim u nistqa' r-Ruħ tas-sew. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen. Din kienet talba meħuda mill-liturġija tas-Sigħat.